Min ħaddem, kemm qed jagħti importanza lil kwalifiċi u ħiliet f'lingwi barranin? F'liema setturi u aktar importanti li tkun taf lingwi oħra? X'effett jista' jkollhom fuq il-kompetittività ta' Malta? U taħsbu li t-talim ta' lingwi barranin għandu priorità li jistħoqlu għal dan u aktar segwu l-programm MEA fuq TVM u TVM2.